L-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi l-era nedit ktieb li biex jiġi salvagwardjat il-wirt naturali f'pajjiżna bl-isem ta' The Protected and Alien Trees in Malta, an Identification Guide. Dan il-ktieb se jkun ta' għodda ideali kemm għal dawk dilettanti kif ukoll esperti fuq il-qasam għax se jservi bħala gwida aktar faċli biex jiġu identifikati speċi importanti. Esperti fil-qasam spjegaw kif il-ktieb hu maqsum fi 3 gruppi dwar is-siġar f'pajjiżna, dawk li jeħtieġu protezzjoni għolja, oħrajn diġà protetti li jinstabu f'żoni ODZ u speċi invażivi b'impatt detrimentali fuq l-ekosistema lokali. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli stqarret li din il-gwida hi riżorsa importanti għal dawk kollha li huma interessati fl-ambjent Malti u setejn biex ikollna aktar żoni ħodor f'pajjiżna. Fil-fatt dan il-ktieb żgur li ser ikun għodda ideali għall-istudenti, għall-pubbliku ġenerali, għal min hu entużjast dwar l-ambjent biex ikun jista' jidentifika il-siġar li jkun qiegħed jara f'pajjiżna, dawk li huma protetti u dawk li huma speċi li huma aljeni u invażivi. Iċ-Chairperson tal-era Vince Cassar qal li qegħdin jaħdmu biex ikomplu jipproteġu u jtejbu l-biodiversità rikka tal-pajjiż għal ġenerazzjonijiet futuri, fejn qed jippromovu prattiċi sostenibbli li jqajmu aktar kuxjenza fuq is-siġar lokali. Aktar tarif dwar l-inizjattivi tal-era wieħed għandu jżur is-sit uffiċjali tagħha era.org.mt.